Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Sar jagħtini d-daħ meta nkun ma' ommi u ma' missieri. Missieri naqqas ħafna mis-smieħ u ommi ma trix taċċetta. Allura qed isibuha problema biex jiftehmu u ġieli risposta li tkun trid tagħtini ommi ma tasallix. Għaliex aktar ma nikbru jibqa' jonqos is-smieħ. Iktar ma nikbru kull sistema tal-ġisem tibda tmajna xi ftit biex ngħidu hekk. Huwa parti milli wieħed meta jikber, meta nsiru iktar anzjani. U ċertu nervituri jibdew itaffu. Allura pereżempju l-nerv ta' smieħ jibda jtaffi xi ftit, jista' jbatti xi ftit. Barra minn hekk, iktar ma nikbru jista' jkun hemm pereżempju t-tambur tal-widnejn ma jibqax daqshekk flessibbli, jsir iktar jiebes. Allura dan jista' jaffettwa smieħ. Barra li ċertu ċelloli fil-widna ġewwa u ċelloli fil-moħħ fejn jirċievi sinjali ta' smieħ jistgħu biż-żmien jonqsu xi ftit. Allura dan kollu kollox jista' jaffettwa n-nuqqas ta' smieħ iktar ma nibdew nikbru. Nisimgħu ħafna appelli dwar kif għandna nipproteġu widnejna minn ħsejjes qawwija. Iżda it-telf ta' smieħ kawża tal-età jista' b'xi mod jiġi mbiegħed ir-riskju tiegħu? It-telf ta' smieħ kawża ta' età ma tantx hemm prevenzjoni x'tista' tagħmel għax kif qed huwa parti mill-aging process. Jiġifieri mhijiex xi ħaġa li hija kkawżata mhix ħaġa li se tipprevenija, hija parti milli aħna meta nibdew nikbru ċertu sistemi jibdew ibattu xi ftit. Meta persuna anzjana tibda tinnota li qed tnaqqas mis-smieħ, importanti li din tmur tfittex parir professjonali. Hekk biss din tista' taċċerta ruħha li t-telf ta' smieħ u kawża tal-età u mhux riżultat ta' xi kundizzjoni oħra. Mela bħala testijiet biex wieħed jiċċekkja nuqqas ta' smieħ, l-ewwel ħaġa li jsir hija wieħed jeżamina l-kanal tal-widna minn barra. Għax in-nuqqas ta' smieħ jista' jkun pereżempju akkumulazzjoni ta' wax fil-kanal ta' barra. Allura dan jitneħħa u l-smieħ jista' jiġi għan-normal. Li mhijiex problema rari. Però il-kawża tat-telf ta' smieħ tista' tkun ħabba problemi fil-widna in-naħa ta' ġewwa. U dan jiġi ċekkjat minn speċjalisti tal-ENT tal-widnejn fejn jibdew isemmawlek sejjes ġew widnejk u inti timmarka meta tibda tisma' dawn is-sejjes. Jiġifieri dak huwa ngħidulu audiogram. Bħala kawżi ta' telf ta' smieħ, mbagħad m'hemmx l-anzjanità per se biss, għax kull ma taffettwa l-anzjanità hija madwar 16% għal dawk ta' 60 sena, 32% dawk ta' 70 u xi 40-50% dawk ta' 80 sena. Jiġifieri telf ta' smieħ jista' jkun ukoll kkawżat ħabba mart ereditarju li jaffettwa l-għada mirqiq fil-widna. U jista' jkun ukoll ħabba li wieħed ikun espost ta' sejjes qawwija fil-ħajja meta kien iktar żgħir fix-xogħol tiegħu li itellef ħafna smieħ meta wieħed jikber. Importanti ħafna li min jieħu ħsieb persuni anzjani jgħin kemm jista' biex dan in-nuqqas ta' smieħ ma jkomplix ikun ta' pis fuq l-anzjani infushom. Mela kif għandna nġibu ruħna ma' anzjani li qed ibatu minn problemi ta' smieħ? Ħaġa komuni li wieħed jara meta anzjan persuna tkun nieqsa mis-smieħ li wieħed jibda jgħajjad, jibda jitkellem vuċi għolja ħafna. Din m'għandix tkun is-soluzzjoni. L-importanti hu li wieħed joqgħod quddiem il-persuna li jkun l-anzjan, il-persuna tkun tista' tara
il-biex ta' dak li jkun li qed jitkellem magħha. Ma jkollokx dawl qawwi wara biex inti mhux tidher bħala silhouette, jiġifieri dak li jkun qed jara wiċċek, wieħed jitkellem ċar u bil-mod u b'vuċi daqsxejn iktar għolja minn normal, però mhux li wieħed jibda jgħid ngħidu bl-Ingliż at the top of his voice, għax hekk l-anzjan iktar ma jibdix jisma'. Importanti wkoll li mhux nibdew nitkellmu fil-widna it-tajba ta' dak li jkun, għax hekk l-anzjan, il-persuna mhux qed tarak titkellem, allura meta wieħed jitkellem faċċata ta' dak li jkun iktar hemm ċans li jiftiem. Tikka aktar fuq saħtek. Il-kallijiet u l-ġilda xotta fis-saqajn jitrabbew minħabba pressjoni fuq partijiet tas-sieq. Dawn jitrabbew kemm ma' swaba tas-sieq kif ukoll fil-qiegħ. Dawn jikkawżaw skumdità u ġieħ li jistgħu jwasslu għal komplikazzjonijiet f'persuni diabetiċi u f'persuni li jbatu bi problemi ta' ċirkulazzjoni. B'hekk importanti li wieħed imur għand speċjalista tas-saqajn li jista' mhux biss ineħħi dawn il-kallijiet u l-ġilda xotta, iżda jista' wkoll jagħti pariri dwar kif wieħed għandu jieħu ħsieb saqajh. Xi pariri sewja dwar il-kura tas-saqajn, ilbeż raben li jiġuk sew, uża suletti jekk dawn ikunu suġġeriti lilek mit-tabib. Jekk se tilbes kalzetti, importanti li dawn ikunu tal-qoton. Tikka aktar fuq saħtek nhar it-tnejn. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.